Bħala parti mill-ġimgħa dedikata għas-servizz pubbliku, s-siti storiċi u l-mużewijiet li huma f'idejn il-ħarsien ta' Heritage Malta nfetħu b'xejn għall-pubbliku. Warajja dan il-vaxxell ta' seklu 18 laqat ħafna l-interess ta' dawk preżenti li żaru dan il-mużew marittimu. Dan il-vaxxell kien jintuża bħala parti mill-edukazzjoni marittima li kienet tagħti l-Ordni ta' San Ġwan lill-istudenti li jixtiequ jaqbdu karriera fuq il-baħar. Il-Mużew Marittimu ġibet leħ l-attenzjoni ta' bosta li żaru il-belt storika tal-Birgu. Min jara xi dettall ta' xi mappa jew mudell ta' opera tal-baħar ta' żmien l-ordni u min jistaġeb bil-kilba li kellhom il-kavallieri u l-Maltin biex jaqalaw xieklu mis-sibi. Bla dubju ma naqsitx il-paċenzja u d-dedikazzjoni tal-gwidi ta' Heritage Malta li fost l-interess qawwi tal-Maltin u xi turisti spjegaw l-istorja marbuta ma' dan il-mużew. Dawk li tkellmu magħna qalulna li kienu għadhom ġejjin mill-Forti Sant'Angelo, sit ieħor taħt il-ħarsien ta' Heritage Malta. Fuq kollox spikkaw kummenti favur l-għożża tal-istorja ta' pajjiżna. Opportunità sabiħa għal Maltin biex inkunu nafu l-istorja ta' pajjiżna. Nara sabiħ il-vapuri u l-affarijiet interessanti li hawn fil-mużew. Fil-faġġa morna mużewijiet oħra u li jiftħu l-mużewijiet tajbin ħafna speċjalment ħabba tfal għax jitalmu ħafna l-istorja ta' Malta. Il-Mużew Marittimu kien biss wieħed mis-sit il-Heritage Malta fetħet għal din l-okkażjoni. Dan is-sit storiku li warajja huwa magħruf bħala it-Tempju ta' Kordin, wieħed mit-tempju li wkoll qiegħed f'idejn il-ħarsien ta' Heritage Malta u ġeneralment ma jkunx miftuħ għal pubbliku jekk mhux b'appuntament. Interessanti l-fatt li dan is-sit storiku din il-biċċa ta' art kienet proprjetà ta' missier l-istorja ta' Malta, jiġifieri Gian Franġisk Abela. It-tempji megalitiċi ta' Kordin imorru lura l kważi 6000 sena. Ma' ġenb dan is-sit kien hemm żewġ tempji oħra li sfortunatament inqerdu ma' żmien. Raġel ta' spiss kien jgħaddi minn dawn in-naħat għalilna wkoll kif l-istorja ta' Malta hija imprezzabbli. Jiena sewwa skola kont nkun fil-faċċata. Meta niġi bil-pass mid-dar għall-iskola dejjem nittawwallu għax vera minn dejjem kont inħobb dal-affarijiet. Bħala situ, jgħet sabiħ ħafna u għawnek u għanda bħalu għanda ħata l-mnajdra u l-affarijiet uħra. Jalla l-poplu Malti japprezza daw l-affarijiet u jgħamlu għam iżjad spessi.